Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Fil-villaġġ tal-artiġjanat ta' Qali ġie inawgurat Incubation Center ġdid b'investiment ta' 700,000 euro. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa dan l-istess ċentru li ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. F'din il-konferenza sarat ċer fuq l-importanza tal-qasam tal-artiġjanat f'pajjiżna u kif permezz ta' dan l-Incubation Center ġdid se tkun tista' tinħoloq aktar kuxjenza fuq dan it-tip ta' xogħol magħmul bl-idejn. Propju dwar dan tkellem il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Maltija l-Crafts, is-Sur Eltin Mikallef. Muad News huwa sostna kif din din il-fondazzjoni tista' taħdem b'aktar komdità fil-waqt li tella attivitajiet kemm tfal u kif ukoll l-adulti sabiex dan il-qasam jiġi espost aktar fis-soċjetà. Il-post ħajkun qed iservina tajjeb ħafna kemm biex inġibu tfal tal-iskejjel u anki adulti li huma interessati biex jipprattikaw xi ħila, jitgħallmu xi skill tal-artiġjanat u anki ħajkun post fejn nistgħu nlaqqu l-artiġjana u niddiskutu magħhom l-istrateġija l qudiem. Ġifieri ħajkun post li qed jilqa' kemm il-bżonnijiet tal-fondazzjoni biex ikollha l-uffiċini tagħha imma anki l-ħsibijiet għal qudiem minħabba edukazzjoni u taħriġ kemm għal-studenti u anke għall-artiġjana fushom. Il-Ministru Silvio Xkembri sosta l-impenn tal-Gvern favur investiment fil-villaġġ tal-artiġjanat ta' Qali, villaġġ li taħt Gvern Laburista ra investiment ta' 12 miljun euro mifruxa fuq spazju ta' 65,000 metru kwadru. Post mifrux fuq 65,000 metru kwadru, u sfortunatament matul diversi snin kien tħalla mitlu. Kienet impenta dal-gvern li naraw li dal-post tal-artiġjana ninvestu fih il-fuq minn 12 miljun euro sabiex naraw li finalment ikonna post li jkun jista' jitgawda mhux biss mit-turisti iżda wkoll mill-familji Malti u Mawċin. Il-Ministru sosta wkoll li fi żmien li ġej mistennija aktar inawgurazzjonijiet f'dan il-villaġġ hekk kif kull ma jmur il-Gvern qed jara li lest il-proġetti kollha tiegħu biex il-villaġġ tal-artiġjanat ta' Qali ikun lest fl-intier kollu tiegħu. Din hija waħda ħolqa minn kullana ta' investimenti li anke ħankomplu nawguraw matul din is-sena li finalment irridu naraw dan il-villaġġ kollu jitlesta jiena l-ħolma tiegħi hawnhekk u hija ħolma li qed naraw li ħadd tkun qiegħda titwettaq hija li bid-diversi attivitajiet li anke ħankun qed inħabbru fil-ġimgħat li ġejjin hawnhekk ikun post li il-familji Malti u Mawċin u t-turisti ikollhom diversi attivitajiet fejn jistgħu qattaw ġurnata sħiħa u allura hemmhekk ikunu jistgħu japprezzaw finalment l-arti kollha tal-artiġjana Maltin. Intant nidaw kollu uffiċjalment il-branding il-ġdid għall-villaġġi tal-artiġjanat kemm f'ta' Qali kif ukoll ta' Tbiegi f'Għawdex. Dr. Giampier Attar, chairperson ta' Indis Malta, spjega kif din id-dera l-ġdida tkompli tagħti ħajja lill-villaġġi u turi l-enerġija u l-multidimensjonalità tas-settur artiġjanali. Il-branding il-ġdid kien ispirat mit-tradizzjoni Maltija u minn diżinji ta' ċrieki li jinsabu f'tempi tal-preistorja Maltin. Barra minn hekk il-kuluri li ġew magħżula jissimbolizzaw id-diversità tal-kreattività ġewwa dawn il-villaġġi.